Ix-xewqa tar-rabtin li tmur lura aktar minn 50 sena sa mill-Konċilju Vatikan it-tieni qed issir realtà. Dan hekk kif bħalissa għaddejjin ġmielhom ix-xogħlijiet fuq presbiterju akbar għall-Knisja Ċipretali u Kolleġjata ta' San Pawl fir-Rabat sabiex isir altar mejda fis tal-irħam li jkompli iżejjen dan it-tempju majestus iddedikat lill-Apostlu San Pawl. L-arċipriet tal-parroċċa l-Kanonkolu is-Suban spjega kif fl-aħħar jiem iżżarmaw il-kolonni u nata il-konkos madwar l-artal biex il-presbiterju seta' jikber bi kważi metru mad-dawra. Għal dan il-għan ġew ħaddiema Taljani li qablu l-irħam il-ġdid mal-antik u ma dawk li bih se jinbena l-altar mejda biex ikun jaqbel mal-altar maġġur imponenti ta' din il-Knisja maħdum minn irħam abjad. Ġifieri li jkunu f'sintonija ma' xulxin, li jkunu jaqblu flimkien meta tarhom inti ma tgħidx hemm xi ħaġa żejda fuq il-presbiterju, imma hemm żewġ affarijiet li jaqblu flimkien. U anki sintendi s-sedja u l-ambone u anki l-gradenzini. Ġifieri dan huwa proġett wieħed li jkunu kollox u mbagħad isir kollox pariċ. L-arċipriet Suban spjega kif se jinqala l-battisteru tal-irħam minn fuq in-naħa ta' wara tal-Knisja u se jitpoġġa ħdejn l-altar dan bilan li ċ-ċelebrazzjonijiet liturġiċi isiru aħjar. U għatem jgħid kif fil-ġimgħat li ġejjin se jibda proġett ieħor ta' 100,000 euro li permezz tiegħu se tiġi rrestawrata l-pittura tas-saqaf tal-Knisja li għadu qed ibagħti l-konsegwenzi tat-tiġrif tal-kopla fl-1920.